Minkejja li għaddiet kważi sena minn meta l-Pulizija irċeviet ir-rapport tal-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Defni Caruana Galizia li inkluda rakkomandazzjoni li jitresqu għatta uffiċjali tal-Bank Pilatus, sissa ħadd minn dawn m'għadu tressa quddiem il-qorti. Fid-dawl ta' dan, l-Aqda Repubblika ippreżentat rapport formali lill kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà biex titolbu jagħmel xogħlu u jiggwida lil korp ħalli arrestaw lil dawn il-persuni. Dan ħareġ matul konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-President tal-organizzazzjoni Robert Aquilina li nota kif la darba kważi l-uffiċjali kollha tal-Bank Pilatus jinsabu barra l-pajjiż dawn kellhom jinġibu Malta biex issir ġustizzja. Madankollu jidher li l-mandati ta' arrest qatt ma nħarġu. Huwa dritt fundamentali ta' kull bniedem illi jgħix f'pajjiż, f'soċjetà fejn issaltan il-liġi. Ma jistax ikun illi hawn persuni illi jitqisu il-fuq mill-liġi għaliex għandhom poter politiku jew finanzjarju. Aquilina fakkar kif l-inkjesta pubblika swit lil pajjiż 7 miljun euro nofs u fil-konfront tal-uffiċjali tal-Pilatus hemm akkużi serji ħafna. Madankollu l-Pulizija s'issa arrestat biss lil Money Laundering Reporting Officer tal-bank. Għaldaqstant fir-rapport formali tagħha, Repubblika elenkat lil persuni li wkoll għandhom jitresqu l-qorti wara dak li riżulta mill-inkjesta, fosthom lil sit il-Bank Pilatus għalli Sadir Ħaxemin Exad u li Chief Risk Officer Antoniella Gawċi li meta Defni Caruana Galizia kienet żvelat l-istorja dwar il-kumpanija sigrita Igrant deru ħerġin flimkien mill-uffiċċji tal-bank bil-moħbi. Uffiċjali oħrajn tal-bank huma l-Operation Supervisor, is-Segretarju tal-Bord u diversi diretturi, iżda kemm it-tmexxija tal-korp kif ukoll l-Avukat Ġenerali qed jażlu li kaxkru saqajhom. Il-President tal-Aqda Repubblika spjega li dan l-aġir mhux xejn ħlief kattiverja fil-konfront tal-poplu Malti u Awċi kollu għax huma n-negozji, il-ħaddiema, iż-żgħażagħ u tfal tagħna li qed ibatu minħabba li pajjiżna qed jitħallaw fuq il-lista l-griża. Huwa evidenti illi pajjiżna tpoġġa fuq il-misħuta lista l-griża għaliex kien hawn persuni bħalma kien hawn f'dal-każ il-sit tal-Pilatus Bank u uffiċjali tiegħu u bosta persuni oħra illi tqisu bħala untouchables, tħallew jagħmlu li jridu, għamlu ħsara kbira lil pajjiżna. U allura mingħand il-Kummissarju tal-Pulizija u mingħand id-Deputat Kummissarju Mamo u mingħand l-Avukat Ġenerali aħna nippretendu illi jaqdu dmirhom. Filwaqt li tenna li l-organizzazzjoni għadha qed tistenna li jittieħdu passi wkoll fil-konfront tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat dwar il-ftehim tal-isptarijiet u fil-konfront ta' 3 ex-ministri Chris Cardona, Edward Cicluna u Konrad Mizzi. Robert Aquilina insista li jinsabu determinati li jagħmlu dak kollu li hu meħtieġ biex pajjiżna jerġa' jaqbad it-triq tajba.